Kifini drawa me jmud deputat tal-Kamra tal-Reprezentanti fil-Parlament in għata l-peridu minn Kumintov li fl-20 ta' u s għadda. fil diskors għaw il-kap tal-Oppozizjoni Joseph Muscat sellem l-perit minn tof mux bis fil rwolti bħala Prim-Ministru izda anke bħala deputat fil-Parlament fejn da' is servi għal-50 sena. Joseph Muscat spiega kif minn tof influenza d-destin ta' ċittadini Maltin permess ta' reformi soċjali li daħħal il-kap tal-oppozizjoni faħħar il-program leġislattiv ta' Mintov, specialment mill-1971 il qoddim fejn ta' bidu għall-modernizzar tal-Istat Malti. Joseph Muscat għall li pajizna t-lef missir li ħadem biex pajizna kiseb dak li għannallu. l Minna ħatijaw il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi spiega kif minn kajja differenzi politiċi Mintov kien personaġ kbir li ħallan pat fuq soċjetà. L-speaker ma' frendo li wkoll rikonoxa l-impenn parlamentari li kellu l-perit Mintoff aġġorna l-kamra aktar kmini mis-soltu, kif normalment isir, meta tinata tislima l ex deputat parlamentari. Prezenti għas-seduta kien hemm il-perit Mintoff Jana uwen. Il-kamra esprimiet il-kondoljanzi wkoll lid-Deputat Nazzjonalista Luz Degwara li tilef l missiru Joseph.